Il-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo ordna ħlas ta' aktar minn 400,000 euro lill-kuntrattur għal xogħlijiet li ma kinux approvati mill-Fondazzjoni għall-Iskejjel ta' għada l-FTS. Rapport fl-ewwel paġna ta' The Sunday Times of Malta jgħid li l-gazzetta għandha dokumenti li juru li sar dan il-ħlas mill-Ministru Evarist Bartolo. Skont il-bord tal-FTS, il-kuntrattur Vanguard Projects Limited ma mexiex mal-obbligazzjonijiet tat-tender li ħarġu fis-sena 2011 u għamel xogħlijiet fil-Kulleġġ San Ignazju f'Talħandaq f'Ħal-Qormi mingħajr ma kien hemm l-approvazzjoni tal-FTS. Madankollu fl-2015 il-Ministru Evarist Bartolo laqa r-rakkomandazzjoni ta' Joe Caruana, is-Segretarju Permanenti fil-Ministeru tiegħu biex ma jagħtix każ l-FTS u jsir ħlas lill-kuntrattur. Sorsi qrib il-bord tal-FTS li tkellmu mas-Sunday Times of Malta qalu li Edward Caruana, il-kanvażer tal-Ministru Evarist Bartolo li jiġi hu is-Segretarju Permanenti tal-Ministeru tal-Edukazzjoni għamel pressjoni fuq il-bord biex isir ħlas lill-kumpanija Vanguard Projects Limited. Edward Caruana bħalissa qed ikun investigat mill-Pulizija dwar allegazzjonijiet ta' frodi u korruzzjoni f'każ separat minn dan. Fil-fatt qed ikun investigat dwar korruzzjoni fi ħlasijiet lil kuntratturi li għamlu xogħol fi skejjel u anke dwar minn fejn ġab il-flus biex bena blokka kbira fir-Rabat. Bħala parti mill-pressjoni li għamel fuq il-bord tal-FTS, Edward Caruana attenda laqgħat tal-bord tal-FTS fisem il-Ministru Evarist Bartolo. Jirriżulta li Vanguard Projects Limited kienet rebħet tender li kien ħareġ qabel l-elezzjoni ġenerali li għaddiet biex tagħmel xogħol ta' madum u rħam fil-Kulleġġ San Ignazju. Waqt li kien għaddej xogħol il-kuntrattur beda jitlob ħlasijiet fermola minn dawk stipulati fil-kuntratt u ma kienx miexi mal-programm tax-xogħlijiet. Minkejja twissijiet li jingħata mill-management tal-FTS, il-kuntrattur kompla għaddej u rappreżenta kontijiet lill-FTS li ma riditx tħallas għax-xogħol żejjed li jagħmel. Imma l-affarijiet inbidlu wara li l-Partit Laburista rebaħ l-elezzjoni fl-2013 u minkejja li l-Ministru Evarist Bartolo kien marraf li ma kellux isir ħlas għal xogħlijiet żejda li ma kinux approvati u kienu regolari, il-Ministru Evarist Bartolo insista li jintlaħaq ftehim mal-kuntrattur bla mal-każ imur il-qorti u eventwalment sar ħlas ta' 418,000 euro li kienu ferm ogħla mill-valur li stmat l-FTS.